5 żgħażagħ, 3 tfajliet u żewġ ġuventur ittieħdu l-isptar għall-kura wara li kienu involuti f'ħabta ħedon. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 8 tal-ħamis filgħodu fi triq Sant'Andrija fl-Ibraċċ. Il-ħabta seħħet bejn Honda Civic misjuqa minn żagħżugħ ta' 18-il sena mill-Mosta u Volkswagen Golf misjuqa minn ġuvni ta' 20 sena ukoll residenti l-Mosta. Passiġġieri fil-Honda Civic kien hemm żewġ tfajliet ta' 20 u 17-il sena minn San Pawl il-Baħar u Naxxar rispettivament. Filwaqt li fil-Volkswagen Golf kien hemm mara ta' 31 sena mill-mellieħa. Minn barra l-pulizija u ambulanzi fuq il-post tal-inċident assistew ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex joħorġu lil midruba mill-vetturi. Il-ġuvni ta' 18-il sena u żewġ tfajliet ta' 20 u 17-il sena, jiġifieri dawk li kienu fil-Honda, ilkoll sofrew ġrieħi gravi. Iż-żagħżugħ ta' 20 sena u l-mara ta' 31 sena li kienu fil-Volkswagen sofrew ġrieħi ħfief. Sewwieq ta' mutur ta' 43 sena mill-Furjana ittieħed l-isptar Mater Dei għall-kura wara li kien involut f'inċident ta' traffiku. L-inċident seħħ l-ħabta ta' 9:15 ta' filgħodu fl-Imsida direzzjoni lejn il-Pjetà. Għalkemm l-inċident f'dehru wieħed serju, ir-raġel ma jinsabx fil-periklu li jitlef ħajtu. Raġel ta' 51 sena mill-Gargur qed isofri minn ġrieħi gravi f'daru wara li bil-karozza li kien qed isuq ħabat ma' karozza li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 36 sena mill-Fgura. L-inċident seħħ ftit wara 8 ta' filgħodu fit-triq Ninu Cremona Fraħal Ġdid. Kawża tal-impatt is-sewwieq ta' 51 sena nqabad fil-karozza u kellu jinħareġ mill-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili qabel ma ttieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Ir-raġel ta' 36 sena li kien qed isuq il-karozza l-oħra ma sofra l-ebda ġrieħi.